Fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra żewġ Libjani li qed ikunu akkużati bil-qtil ta' Libjan ieħor f'Birkirkara. Il-każ kien seħħ fis-sigħat bikrin ta' 26 ta' Novembru meta waqt argument li seħħ fi Triq Bwieraq Furzi Farj Etwajx ta' 40 sena nqatel permezz ta' daqtejn ta' sikkina u telef ħajtu ftit wara li ddaħħal l-isptar Mater Dei. Imma qoddim il-Maġistrat Doreen Clark l-Ispettur James Gregg qal li l-assa tal-Pulizija f'Birkirkara dak il-lejl kienet ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha peress li kien hemm raġel li huwa qattaraġġ. Il-qorti fil-preżenza taż-żewġ aħwa Libjani akkużati bil-qtil, Sirj Xalgum ta' 36 sena u Hussein Saleh Belgazem Xalgum ta' 31 sena, semmet ukoll kif dak il-lejl stess raġel baċċentar ċempel l-emerġenza l-ambulanza u li l-infermiera li rċevet it-telefonata kienet qalet li l-pulizija li għalkemm ma setgħetx tifhem lil min ċempel sew fit-telefonata semmew daqqiet ta' sikkina. L-Ispettur James Gregg fix-xhieda tiegħu żied jgħid illi malli l-pulizija marru fuq il-post sabu traċċi ta' demm kemm fl-entratura tad-dar, fit-taraġġ kif ukoll fil-kċina fl-ewwel sular. Qal ukoll li barra r-residenza kien hemm ilma ħamrani li jindika li s-suspettati aktarx provaw jaħslu traċċi tad-demm qabel waslu l-pulizija. Il-vittma kien qed jgħix mal-aħwa meta seħħ l-argument li wassal għal-qtil. Jirriżulta li fil-lejl ta' meta seħħ l-argument, il-vittma u żgħir mill-aħwa ħarġu jixorbu flimkien, tant li rritornaw lura d-dar fis-sakra. Kien ftit aktar tard li qam l-argument. Jirriżulta wkoll li hemm filmati minn kameras tas-sigurtà ta' ħanut fil-qrib illi juru l-vittma jaqal barra mill-bib prinċipali tar-residenza, jinstabat fuq il-bankina u jaħbad wiċċu ma' vettura ipparkjata. Il-vittma jidher ukoll jitkaxkar mill-akkużati f'ġenb sakemm provaw jaħslu traċċi tad-demm. Il-vittma miet kawża ta' numru ta' daqqiet ta' sikkina fosthom daqqa fatali naħa ta' fuq tal-koxxa li aktarx laqtet arterja ewlenija. Il-każ mistenni jkompli jinstema' wara l-miliet.